Meta tul l-indirizz tiegħu il-Prim Ministru mess mal-kwistjoni tal-immigrazzjoni, ġiet rikonoxxuta ħidmet il-forzi tal-ordni, b'mod partikolari tal-Pulizija. Dr. Muscat faħħar lill-Pulizija li fl-aħħar ġimgħat żiedu r-rondi f'postijiet bħal Marsa, il-Ħamrun, Santa Venera u Birkirkara sabiex ikun hawn l-ordni fil-pajjiż. Hawnhekk enfasizza li x-xogħol tal-Pulizija mhux kwistjoni ta' razza jew oħra u fi żmien li ġej se jkollhom mezzi ġodda biex ħidmiethom tkun aktar effettiva. Lill-forzi tal-ordni tagħna, speċjalment il-Pulizija, ngħidilhom aħna magħkom, aħna qegħdin hemmhekk spalla ma' spalla magħkom. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru rrefera għal deċiżjonijiet li jittieħdu mill-istituzzjonijiet indipendenti u li l-Gvern mhux dejjem jaqbel magħhom, iżda jirrispettahom. Huwa qal li l-Gvern jibqa' konsistenti jekk kif aħaddan tassew il-prinċipju tas-saltna ta' dritt. Dak li għamilna nies tal-Istat. Dak li għamilna nies illi bil-paroli kollha illi jingħad fuq rule of law, dik hija rule of law. Il-Gvern ma jistax jikmanda l-qorti x'tiddeċiedi u hekk għandu jkun. Kumpassjoni li ma bħala l-Prim Ministru wera tħassib għall-oli fil-press tal-ħobs u spjega kif jeżisti mekkaniżmu ta' kif jola l-ħobs u li l-Gvern ma jistax intervjeni. Iżda mbagħad il-Gvern iwieżen b'mod ieħor. Imma kif ninkwieta għax nara żieda ta' 8 jew 10 ċentesmi fuq prodott, nieħu pjaċir illi nibatu 60 euro lil dawk il-persuni sabiex ngħinuhom sabiex jimxu l-qudiem. Dik hija l-konsistenza. Dik hija l-konsistenza mhux li titkaża fuq ħaġa u mbagħad tgħid l-oħra ma tagħmel sens. Il-konsistenza hija li żżomm il-polz tal-familji, iżżomm il-polz tan-negozju.